Hemm provi biex erintanti tantijiet taħt qatt ta' akkuża. dan il-qorti tal-Maġistrati preseduta mill magistrat Odri Demikoli. Dan meta nhar it-tnejn komplitt l-kumpilazzjoni fil-każ fejn erintanti għallim ta' 23 sena qiegħed ikun miċli bilqti ta' studenta tiegħu ta' 15 sena. Il-każ imur lura għas ta' Marzu meta' Liza Marija Zara stabet mejta taħt l-irdum ta' Dingli. Erintanti kien qalfist fi stqarrija mal l li kemmu u kemm zara qabżum fuq l-irdum ta' d'Ingli, l ewwel i imbatt Iżda Pier Kassar membru tat tim tas salvataġġ tal-Forzi Armati ta' Malta tefa' dubju kemm erintanti seta' qabbes mill-loli tal-irdum ta' d'Ingli. Fil-waqt li qal li erintanti qallu li waqa' u mhux qabes, żied li l-ġrieħi li kellu l-akkużat ma jikkorrespondux għaldan. dan. Kassar spiega kif u kien fuq il-helikopter u kellu xxol li assisti li l akkużat Għal li dubju nibet għax tanti beda jikelmu kien konxju u satajċa l saħ. Sostna li kien jistenna effett ikbar fuq persuna li waqet minn fuq dak l-oli. Madan il-klim erin tanti beda jibkif lawla. awla Ek kif kassar baqa jinsisti li tanti għallu li waqa, l-avukat difensur ma jkixriħa talab li jkun esebit fil-qortil fil-mat li kienem mal-elmu ta' kassar xetu kol kun tistabli pol abdilla. Abdilla għal li meta marru fl-appartament ta' erintanti fil-Belt Valletta sabbu nota li l-akkużat kien ħalla l-lommu. Fija għal li għal li ma kella xenx taqsam ma dak li